Marit jaf b'xejn aktar għajr li jsuq trakk tal-linja. Sa minn mindu kien tifel kien jiġri ma' missieru meta hu kien tal-linja fuq ir-rotta tal-Mellieħa. Dan huwa r-rakkont ta' Charles Borg, jew kif huwa magħruf il-Kalatru. Morna nżuruh fil-garaxx li fih kien iżomm ix-xarabanks. Il-Kalatru għalilna li tant kemm kellu xewqa kbira li jibda jsuq li ta' sittax-il sena rid jixtri l-ewwel trakk, imma ommu ma ħallitux. Aħna konna dejjem bix-xarabank, missieri dejjem kien bix-xarabank u issa twildet miegħi għajt xarabank, dejjem xarabank. Ommi kienet tgħidli tgħallem l-iskola u xarabank irrid ma' xarabank. Baqa' persistenti sakemm 20 is-sena xtara l-ewwel trakk, iżda qabel għamel 4 snin konduttur. Ejja ngħiduha kif inhi fuq tal-linja tiltaqa' ma' karattri diversi. U għalhekk, kurzita fuqna staqsejnieh jekk għandux xi storja x'jirrakkuntalna. U dlonk qabad jidħak għax ftakar f'waħda meta kien għadu konduttur. Kien jiġi wieħed filgħodu, mbagħad kont mort tiġbor il-flus ġiet il-ewwel nies. Kien jirkeb filgħodu kmieni, kien kon għadu dlam. Bil-bozza tiġek, jiġi bil-gazzetta jitfaħ qoddim wiċċu hekk biex ma jħallas. Joqgħod qatt għaddi minn miegħu tmissu jisab ma messejt xejn. All right. Mela jibqa' bil-gazzettek, qabel dak iż-żmien konna l-beretta hekk. Batt il-beretta daħħalt jeroġa l-fanal hekk biex ma jarax il-gazzetta. Biex jinduna li jrid iħallas. Ximma bidix jara mbagħad ħares lejn. Charles huwa missier ta' żewġ subien li tnej wirtu l-imħabba lejn it-trasport pubbliku. Tant li tnej kellhom ix-xarabank kull wieħed tistennihom qabel ġabu il-liċenzja. Ir-rakkonti ta' stejjer fir-rieħa iżda daru f'waħda kera. It-tifkira tal-aħħar vjaġġ meta trasport pubbliku kif konna nafuh daħlu minflokhom l-arriva. Memorja li 10 snin wara għadha tinħass bħal ġerħa friska. U għalhekk snin ta' vjaġġi 10 snin ilu saru biss memorji. Daqqa ta' stallet, hej. Għaxi mhux waħda tlieta. Tiegħi u ta' tfal. Għatanna l-ħobs kollu. Tiegħi u ta' tfal. Dejkun. Ma kienx hemm x'tagħmel. Mbagħad it-tfal ramaw bit-taxi u jien intfajt ma' ġo passiġġa mbagħad. Kelli 57 and a half meta żarmajt. Fl-aħħar tal-intervista skoprejna xi ħaġa ġdida fuq Charles, illi l-verbu mdej, littri u tpinġijiet mal-ħġieġa ta' wara x-xufier kien ipenġihom il-Kalatru. Għaliex apparti kien xufier prim, huwa ukoll artist.